Presente al mistero, dale bene, dale Spirito Santo. Amen. Messire a disle aite, e talbata Gesù, filcinente al Getsemani, o accompagnate l'Ibnek, cul seconda, salahar nifstio fu il Calvario. Mi tolbuca anche l'um, timlina l'Ispirito a distia. L'Ispirito ti ec, o affrott il passione ta Ibnek, o all'igbar don dal passione da Ebnek. Alle carna fiducia gbira, no corbo al dan l'Ispirto. Imlina bih, Messier, bishahna undauru l'har satana fu il passione u l-mauta Gesù, in heju qalbna, bix bil-qawwa tal-kelma li qed nirriflettu fuqu, naslu biex niggustaw anki l-qaw minn tiegħu minn bejn l-imwiet. Nitolbu l-Ispirtu u nħallu lil Ġesù jitlob fina u magħna lilek missier, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sama ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna nubietna. Għal ma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Marija, om, il-kelma tal-Alla, itlob għalina. L-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nsellmilkom li l-kom qed issegwu dawn ir-riflessjonijiet għal matul il-ġimgħa mqazza permezz tal-paġna Facebook tal-Knisja tagħna f'Għawdex. Xi kultant isaqsuni li huwa l-isbaħ santwarju tal-art imqazza. Ovvjament jien dejjem inwieġeb l-istess mod kollha sbieħ għaliex kollha jirriflettu xi partikularità tal-misteru ta' Ġesù. Imma ovvjament għandi wieħed xi ftit aktar għall-qalbi, u dan huwa s-santwarju tal-Ġetsemani, l-ġnien taż-żerbuġ, il-Bażilika tal-Ġetsemani. Għax barra li l-binja tagħha tassew tfakrek f'dak il-lejl tat-talba mdemma ta' Ġesù fil-ġnien taż-żerbuġ, huwa santwarju ovvjament għal-memorji ta' momenti fil-ħajja tiegħi, bħalma probabilment fil-ħajja ta' kulħadd fejn aħna tqabadna Alla xiret minni. Alla xiret minni. Ekku nixtieq illum għamix ix-xirka wara li l-bira fakkarna lil Ġesù li ħasel riġlejn l-apostli tiegħu. Fl-aħħar ċena, almenu skont il-Vanġelu ta' San Ġwan, ikun nixtieq illum niftakru ftit f'dan Ġesù illi jinżel mal-apostli tiegħu wara l-ikla tal-għid, wara twaqqif tal-Ewkaristija, nixtieq infakkar lil Ġesù li jinżel fil-wied ta' kiedron ikanta s-salmi mal-apostli tiegħu u hemmhekk jgħix id-dram kif inħobb insejjaħlu jien, id-dram ta' talba tiegħu imdemma fil-ġnien taż-żerbuġ. Huwa moment kif sejri ngħidu fejn Ġesù jgħix f'solitudni kbira. Huwa moment illi fih Ġesù li xtaq il-kumpanija ta' Pietru, Ġarbu, Ġanni ma jsibiex. Imma ejjew nerġgħu nmorru fil-Vanġelu skont San Mark. Jekk għandkom il-Vanġelu f'idejkom, ekku, tistgħu terġgħu tmorru fil-kapitlu 14, minn vers 32 sa vers 42. Waslu f'qasam jismu Getsemani. U qal id-dixxipli tiegħu, oqgħodu bil-qiegħda hawn sakemm nitlob. U ħamm jew lil Pietru, lil Ġarbu, lil Ġwanni. U bdew jaħmuh il-biża' u d-dwejja.
قالهم انهوسني منكت الموت ابقوا عون ويسروا. مشى كمشين القديم انشتهت في الارض وطلب ليك يستيكون تتورب منه ديك السيع. وقال أبا نسي كلش يستيكون عليك بيت مني دان الكالشي. إسلاموش لريتين ما لتريد انت. جهديو مصابهم رقدين وقال للبيترو شمون ريقات ما فلاحش تسار سيا واحدة مياي. اسرو ويطلبو بش ما تتلوش في التجريب. لسبيرتو ايفا اريد اما الجسم دايف ورجع مارو تنى لستستلبة. مالجديد جي والدرب اخرى صعبهم رقدين عشانيهم كانوا تقال بناس ومعرفوش يقدو يعيدولو. جي يقتل الدرب وقال لهم ترقدوا إسا وتستريهوا بالزيت. السيا وصلت أراو لبين البنيدم سيكون موتي في دين المدنبي أمو أيو مرو أرى داك لسيد تراديني وفي القريب ليكي كوانكي. Nipprovaw naraw il-kuntest ta' dan il-Vanġel u għadejjem il-kuntest imdellel tal-passjoni. Eżatt qabel Ġesu jħabbar iċ-ċaħda ta' Pietru u eżatt wara Ġesu jiġi tradut minn Ġuda permezz ta' Bewsa u arrestat. U jibda r-rakkont drammatiku tal-passjoni ta' Ġesu li waslu sal-għotja tal-aħħar nifs tiegħu fuq is-salib imqaddis. Imma jew nikkonċentraw ftit fuq il-Getsemani. Qegħdin fil-wied ta' Kidron. Il-wied ta' Kidron huwa wied profond bejn l-għolja ta' Sion Ġerusalem fuq naħa u l-għolja ta' Żebbuġ fuq in-naħa l-oħra. Tissejjaħ l-għolja ta' Żebbuġ għax kien hemm kwantità kbira ta' siġar ta' Żebbuġ. Fil-fatt eżatt fil-wied kien hemm u għad hemm għar illi fi żmien Ġesu fih kienu jasru iż-żebbuġ. Fil-fatt il-kelma Getsemani ġejja mill-ludi Gat Xemanin illi nistgħu nittraduċuha b'mod liberu ngħidu il-post fejn jintasar iż-żebbuġ. B'xi mod ftit poetiku jiena ngħid illi f'dak il-lejl, f'dan il-lejl ma jintasarx iż-żebbuġ imma jintasar il-ġisem tal-iment tal-la magħmul bniedem il-għaliex pereżempju San Luqa fl-istess rakkont ifakkarna illi l-ansjetà ta' Ġesu tant kienet qawwija illi għereq l-għaraq tad-demm. Jibda d-dram tal-passjoni tixrid tad-demm ta' Ġesu jibda fil-ġnien taż-żebbuġ sal-aħħar qatra fuq il-Kalvarju għal fidwa tagħna f'ġieħ l-imħabba li Ġesu rid jurina sal-aħħar. Ġesu jitlob il-kumpanija kienu kielu flimkien waqqaf l-Ewkaristija b'tifkira tal-għid tiegħu, kantaw is-salmi, niżlu t-triq miċ-ċenaklu għall-wied ta' Kedron. Interessanti li parti minn din it-triq għadha teżisti sal-ġurnata tal-lum wieħed jista' jara qrib is-santwarju x'kejken li fakkar it-tradiment ta' Pietru, aħna nsejħula l-Knisja ta' San Pietru in Gallikantu, il-post fejn idden is-serduk. Ekku Ġesu jinżel u jixtieq jitlob. Ġesu dejjem talab qabel il-mument il-kbar tal-ħajja tiegħu. Talab waqt l-aħħar ikla, talab bil-kant tas-salmi issa jħoss il-bżonn li jidħol f'intimità tremenda mal-Missier propju ftit sigħat qabel ma kellu jingħata għalina.
Sar bniedem palla f'kollox barra d-dnub. Ħass il-bżonn ta' kumpanija, Pietru, Ġagbu u Ġwanni, li jitlobhom jisru miegħu, jibqgħu miegħu, iħossu fih biża' qawwija. Ovvjament ta' bniedem li kien il-fatt li kellu jingħata għalina fil-mewt anqal fih biża' u ansjeta, tant illi xin jidħol f'intimità ta' qalb mal-missier, abba missier, papa qed jgħidlu, qed jokrok mill-qalb tiegħu, l-ibel qed jokrok lill-missier, papa, missier, kollox jista' jkun għalik. Bijet minni dan il-kalċi. Araw it-talba ta' Ġesù, il-biża' ta' Ġesù, l-ansjetà ta' Ġesù, is-sentimenti umani tiegħu quddiem ir-realtà tal-mewt żgura li kienet ġejja għalih. Papa, jekk jista' jkun bied minni dan il-kalċi. Imma fl-istess ħin l-aċċettazzjoni, l-ubbidjenza ta' Ġesù. Ġesù nirid iħobb sal-aħħar, imma mhux dak li rrid jien, imma li trid int. Li kuku kena nirrepetu xiftit dan il-kliem meditazzjoni nidħlu f'din it-taqbida interna ta' Ġesù. Missier kollox jista' jkun għalik. Bijiet minni dan il-kalċi. Imma mhux li rrid jien, imma dak li trid int. Interessanti illi sammark ifakkarna illi għal tliet darbiet toħroġ din il-karba mill-fond tal-qalb ta' Ġesù. U Ġesù kull darba jtenni imma dak li trid int. Anki llum għandna l-eku ta' dak l-innu obda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għax Ġesù kien konxju kif insibu finnu kristoloġiku ieħor fl-ittra ta' Pietru illi hu kellu jitgħabba bi dnubietna sa fuq il-ewda tas-salib biex bil-qawwa tiegħu aħna naħilsu minn dnubietna u ngħixu għal qdusija. Ġesù kien konxju illi bil-pjagi tiegħu aħna kellna nirċievu il-fejqan. Is-salvazzjoni, allura jobdi ma mhux dak li rrid jien, imma dak li trid int. Meta nġibu ddiema jnejha lil Ġesù fil-ġnien tal-Ġetsemani. Meta nidħol fid-dalma sikta tal-Bażilika tal-Ġetsemani u nieqaf fuq il-blata li tfakkar din it-talba. Blata mdawra kuruna tax-xewq tal-bronż. Dejjem inġib quddiem għajnejja id-dram li jirrakkontaw l-Evangelisti. Illi f'dak il-mument ta' taqbida, dik l-intimità ta' talb mal-Missier, Ġesù li tant xtaq il-kumpanija ta' Pietru b'mod partikolari, ta' Ġagbu u Ġwanni, dawk li dejjem kienu miegħu fil-mumenti kbar ta' ħajtu li kienu miegħu fuq it-tabor, fuq il-glorja tat-tabor. Ekku x'in Ġesù jfittex il-kumpanija tagħhom ma jsibiex għal tliet darbiet sa Mark fakkarna li Ġesù ġie ħdejhom. Sabhom reqdin u qal lil Pietru x'mon rieqed ma flaħx tisar sija waħda miegħi. Isru jitolbu biex ma titħlux fit-tiġrib. U għattini darba sabhom reqdin għax għajnejhom kienu tqal bin-nas. U t-tielet darba l-istess torqdu issa u tistrieħu. Araw xi dram ta' solitudni. Ġesù li jitlob dik il-kumpanija pratikament fl-aħħar sigħat tal-ħajja tiegħu qegħdin. Ma jsibiex u ma jsibiex
f'dawk it-tlieta li tant kienu għall-qalbu, Pietru, Ġagbu u Ġmanni. U Vanġelu li fakkarna mhux biss fl-ubbidjenza ta' Ġesu, manki fil-qalb maqsuma ta' Ġesu. Pietru, Ġagbu u Ġmanni reqdin isiru sinjal tal-Apostli, illi ftit sigħat wara kellhom jaħarbu fil-moment drammatiku u traġiku tal-passjoni, naħħi Ġmanni li kellu jibqa' taħt is-salib għalmenu hekk jirrakkonta. San Ġwan fil-Vanġelu tiegħu jibqa' taħt is-salib ma' Marija omm Ġesu. L-apostli li kienu msejħa biex ikunu miegħu jabbandunaw fl-aktar moment importanti, fl-aktar moment Ġesu kien jeħtieġ il-kumpanija tagħhom. Xi dram dan il-Getsemani. F'moħħi qed jiġi tant rakkonti qed naqraw fuq il-medja bħalissa. Tant anzjani u morda b'dan il-virus erridi. Li ħadd ma jista' jersaq lejhom jagħmilhom kumpanija fil-mart u għal ħafna minnhom fil-momenti tal-mewt tagħhom. Kemm ġiet quddiem għajnejja bħalma għamiltu intom f'dawn il-ġran tant anzjani, tant ġenituri u nannijiet illi propju fl-aktar moment illi probabilment ħassew il-bżonn tal-kumpanija ta' wliedhom, ta' wlied uliedhom, ta' qrabatom, minħabba din il-marda errieda, għexu momenti ta' solitudni tremenda. Ta' solitudni quasi quasi ta' disperazzjoni. Intom tafu daqsa xi segwu l-aħbarijiet probabbilment aktar minn. Solitudni fil-ħajja fl-aħħar nifsijiet ta' ħajjithom u solitudni fil-mewt u fid-difna tagħhom. Timpressjonana din is-solitudni. Jalla ma tnissinix però s-solitudni forsi tagħna stess u ta' tant persuni li fiċ-ċirkustanzi normali tal-ħajja mhux dawn il-ġranet, dawn il-ġimgħat li qed ngħixu magħluqin id-dar, fakkarna fis-solitudni ta' tant persuni mħollija waħedhom fl-isptarijiet, fid-dar tal-anzjani, f'djarhom stess xi kultant anke ġirien tagħna. Xi kultant l-istess qraba tagħna li ngħixu magħhom fid-dar. Intom tafu daqs li s-solitudni hija waħda mill-ikbar problemi ta' żminijietna, tant illi xiftit xurilu meta kien sar il-gvern il-ġdid fl-Ingilterra ħolqu l-Ministeru tas-Solitudni tal dawk li huma waħedhom. Għax tant sar fenomenu tal-massa f'dinja fejn kulħadd medi bl-affarijiet tiegħu biss illi inħass il-bżonn li jinħoloq dan is-servizz għal eluf li huma waħedhom. Ekku l-ġnien tal-Ġetsemani ibfakarni propju f'dan. Kemm ġonna tal-Ġetsemani fidjarna, fost il-ġirien tagħna, fost il-morda u l-anzjani tagħna, fost dawk li jinsabu minn sijin minn kulħadd. Il-Papa Franġisku fil-messaġġ tiegħu għar-Randan sejħinna biex f'dawn il-ġran iż-żbieħ inġibu quddiem għajnejna l-pjagi ta' Ġesu. Ovvjament mhux biss il-pjagi ta' Ġesu fix-xbijat tal-kurċifiss li probabbilment konna kemm magħna għandna fid-djarna. Imma jistedinna nħarsu lejn il-pjagi ta' Ġesu illi ġorru tant nies inqas ix-xurtjati minnha. U jiena nżid tant nies illi jgħixu id-dram tas-solitudni. Forsi aħna bħal Pietru, Ġagbu u Ġwanni msejħa mhux biex norqdu, ma forsi llum stess nagħmlu telefonata li xi ħadd li huwa waħdu.
Almenu niftakru fit-talb f'dawk li huma waħedhom minħabba sitwazzjoni partikulari li qed ngħixu. Niftakru x'in jgħaddi dan is-saram ta' żmien xejn feliċi u xejn sabiħ, nieħdu tagħlim minn dan iż-żmien u meta nerġgħu ngħixu fin-normalità sabiħa tal-ħajja ta' kuljum, ejjew ma ninsewx il-ħafna ġonna tal-Getsemani. Fejn ħafna minn ħutna żgħar u kbar qed jgħixu d-dramm tas-solitudni. Forsi il-misteru ta' Ġesù li llum għamiex ix-xirka. Li fih Ġesù jinżel fil-ġnien tal-Ġetsemani ifakkarna propju din il-ħaġa tant importanti. Ekku, nixtieq inżid xi ħaġa oħra. Daqshekk ieħor importanti. Kemm isabiħa d-dehra ta' Ġesù, li forsi le ma jsibx il-kumpanija tal-Apostli, imma fis-solitudni tiegħu jidħol fl-intimità ta' talman. Papa, missier, abba, missier. Kista jkun bijet minni dan il-kalċi ma tkun mamula ir-rieda tiegħek. Jien nixtieq propju feluq ta' din ir-riflessjoni illum ħamis ix-xirka nitlob din il-grazzja għalina, nitolbu din il-grazzja għalina. Li nħobbu lil Ġesù, li nixtieq nkunu disċipli ta' Ġesù. Mulli jagħmel li fil-mumenti jibsa ikonna l-grazzja bħalek illi nduru lejn il-missier tagħna tas-sema b'fiduċja nsejħulu papa. M'aħniex waħedna. M'aħniex waħedna mod partikolari fil-mumenti ta' dlam, fil-mumenti fejn ma narfux ir-rieda tal-Alla lina. Fil-mumenti li rridu nieħdu deċiżjoni li titlob sagrifiċċju biex inkunu fedili lejk, Missier. F'mumenti fejn inħossu t-tiċrita tal-qalb, il-mumenti li fihom forsi ma nerqux id-dehem imma l-ansjetà tikolna, ejjew niftakru Missier illi jint preżenti f'ħajjitna u ma Ġesù. Nistgħu nduru lejk u nitolbuk papa, abba, missier. Jekk jista' jkun bied minni dan il-kalċi, imma tkun dejjem magħmula ir-rieda tiegħek fija u permezz tiegħi. Fil-ġonna tal-Ġetsemani ta' ħajjitna biex ikun tant jiġu spiss mulej. Enna ma nibżawx. Ma fil-ġonna tal-Ġetsemani ta' ħajjitna enna nduru lejk minn arbisa, anzi b'fiduċja kbira u nsejħulek ma Ġesù, Papa, Abba, Missier. Insemmilkom.